bilanċ bejn xogħol u ħin ħieles flimkien ma' kundizzjonijiet mill-aqwa għal ħaddiema Maltin. Dan kien kliem il-Ministru Helena Dalli f'konferenza l-aħbarijiet fejn ġew diskussi l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema flimkien ma' twettiq tal-wiegħdi li saru fl-ewwel budget ta' din il-leġislatura. Fost dawn spikkat il-wiegħda li l-ħaddiema jingħataw lura il-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. Dalli tennit li l-Gvern kellu bosta taħdidiet mal-unions tal-ħaddiema sabiex jibda jimplementa din il-miżura. Waħda mill-miżuri li tħabbret kienet dik illi sanatu lura il-festi pubbliċi li jaqgħu fil-weekend lil ħaddiema u bdejna biex għas-sena d-dieħla sa tingħata l-ewwel festa pubblika lura lil ħaddiema tagħna. Dan sa jservi sabiex il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema tagħna titjieb għax bekk issa se jkollhom aktar ħin mal-familja tagħhom. Il-Ministru Dalli tkellmet ukoll dwar miżura li diġà qed tiġi implementata sabiex tiżdied il-paga minima. Spjegat kif il-ħaddiema fl-2018 se jkunu intitolati għal żieda ta' €2.75 li wara sena titlaq għal żieda ta' €5.75 u li wara sentejn fl-impjieg terġa' titlaq għal total ta' €8.75 fil-ġimgħa. Kienet miżura illi ħarġet wara ħafna dialogu soċjali kemm mal-rappreżentanti tal-ħaddiema u kemm mal-employers illi wasalna f'dan il-ftehim sabiex din il-paga minima tola u mhux tola ta' darba imma kif ikun hemm indikazzjonijiet li min qiegħed bil-paga minima xorta mhux qed ilaħħaq terġa' ssir rakkomandazzjoni lill-Prim Ministru sabiex din terġa' tola. Dalli żiedet l-liġi fuq ix-xogħol ukoll ser tiġi emendata sabiex tirrifletti żminijiet u r-realtajiet tal-lum. L-emendi li qegħdin nagħmlu għal-liġi tax-xogħol sabiex nimmodernizzawha u nagħmluha aktar li tirrifletti r-realtajiet tas-soċjetà tagħna. Dwar ir-riformi fuq il-liġijiet ta' vjolenza fuq in-nisa qalet li tisir ristruttural tal-Kummissjoni għall-Vjolenza Domestika sabiex din tkun iktar effettiva.